It-tqarbin fl-idejn. Qabel titla' titqarben, ħejli lek innifsek billi tkun fi stat ta' ħbiberija ma' Alla. Tkun sajjem għall-inqas minn siegħa qabel, tieħu sehem sħiħ fil-quddiesa, ikollok idejk indaf u ma tkunx blingwanti, tersaq titqarben b'devozzjoni u qima kbira. Ftakar li jint tkun se tirċievi il-ġisem ta' Kristu. Kif tasal quddiem is-saċerdot jew ministru straordinarju ta' tqarbin, serraħ il-pala ta' idek ix-xellugija fuq dik l-emenija u tella jdejk it-tnejn quddiem sidrek. Min huwa xellugi jaqleb l-idejn. Is-saċerdot jew ministru iqiegħed l-ostja fil-pala ta' idek waqt li jgħid il-ġisem ta' Kristu. Inti wieġeb Amen. Hekk kif tirċievi l-ostja f'idejk, ersaq pass fil-ġenb biex tagħmel wisa' lil ta' warajk ħalli jkun jista' jitqarben. B'idek il-libera ħu l-ostja mill-pala ta' idek u bid-devozzjoni u bil-ġabra daħħala fuq il-sienek u tqarben. Oqgħod attent ħafna li ma taqalek ebda farka u tmurx lura f'postok qabel tkun daħħalt l-ostja f'ħalqek. Min ikun ġa tqarben jista' jitqarben it-tieni darba fl-istess jum, sakemm ikun ħasem sħiħ fil-quddiesa.